Statistika mogħtija fil-Parlament turi kif f'temp ta' 3 snin bejn l-2007 u s-sena li għaddiet f'Malta kienu adottati 194 tifel u tifla. Il-maġġoranza ta' tfal adottati kienu dawk illi kellhom bejn sena u sentejn illi jammontaw għal 42. L-ikbar persuna li kienet adottata kellha 16-il sena. Dawn ġew adottati minn 10 pajjiżi differenti fosthom Malta stess. L-aktar li kienu adottati kienu tfal Russi, 82 b'kollox, warajhom 24 mill-Etjopja u 19 minn Malta. Dawk li adottaw kienu fil-maġġoranza assoluta tagħhom familji Maltin, 117. Kien hemm każi ta' koppji barranin li adottaw tfal f'Malta, fosthom koppji Serbi, Ġermaniżi u Ingliżi. One News tkellem Marucci Berras mill-Aġenzija Poċ dwar il-problemi li jiltaqgħu magħhom koppji li ddeċiedu li adottaw tfal barranin. Tgħid illi koppji Maltin ġieli anke jkollhom imorru jgħixu għal xi żmien fil-pajjiż li minnu jkunu ser jadottaw. Ikollok pajjiżi pereżempju li it-tfal idumu biex jimmeċċjawhom biex isibu biex jgħidulek iva jew le. Konna koppji li jgħidulek li pereżempju marru f'ċertu pajjiż qalulhom ħajadottaw daw it-tfal u mbagħad jgħidulhom li m'għadhomx għall-adozzjoni. Tispjega li mhux l-ewwel darba li jkun hemm koppji Maltin li adottaw tfal barranin u li jaslu li jibqgħu f'kuntatt mal-ġenituri naturali ta' tfal. Ġieli jkun hemm koppji pereżempju li jibqgħu f'kuntatt mal-ġenituri ta' daw it-tfal, mal-ġenituri naturali ta' daw it-tfal għax iħossu li hija xi ħaġa sana anke daw it-tfal li jgħidulhom minn fejn ġejjin. Ruċa Berras ittemm billi tenfasizza li l-għana ħari tal-appoġġ u li dejjem ikun hemm l-aħjar kundizzjonijiet għat-tfal. Fl-aħjar interess tat-tfal. L-appoġġ dejjem tara l-aħjar interess tat-tfal u biex insibu familji għal daw it-tfal. Jiġifieri u dik hija l-mentalità li aħna nixtiequ nrawmu li daw il-koppji qegħdin hemm għal daw it-tfal.